Matul din is-sena id-Djoċesi ta' Għawdex qed tiddedika l-pjan pastorali tagħha lill-kelma ta' Alla, il-Bibja, imnebħa mill-kliem tal-Vanġelu skont San Luqa. L-inizjattiva li jmiss fuq xewqa tal-Isqof Anton Tewma se tkun xema, lejl imdawwal mill-kelma, nhar is-Sibt 6 ta' Mejju bejn is-7 ta' filgħaxija u nofs il-lejl. L-isem ta' din l-attività hu meħud mill-kelma Lodija xema li tfisser Isma' Iżrael. Hi wkoll l-ewwel kelma tat-talba Biblika li kull ludi kien jitlob ta' kuljum. Wieħed mit-teżori eżis li għandha l-qalba l-Knisja hija bla dubju ta' xejn il-kelma ta' Alla li hija xandar fil-liturġija. Imma l-kelma ta' Alla jew il-Bibja l-Iskrittura mqazza hija attwali mhux biss f'dak li huwa kuntest reliġjuż jew spiritwali, imma f'diversi oqsma oħra tal-ħajja. Il-kelma ta' Alla għandha wkoll l-aspett uman, soċjali tagħha, kulturali, artistiku. U fil-kuntest ta' din is-sena partikolari fejn fil-Knisja f'Għawdex qegħdin nirriflettu aktar fil-fond dwar il-kelma ta' Alla kif xtaq l-Isqof tagħna Anton Tewma. Din is-sena waħda mill-attivitajiet illi id-Djoċesi ta' Għawdex iddeċidiet illi torganizza huwa lejl imdawwal mill-kelma illi jingħata l-isem Xema, kelma Lodija li tfisser isma' għax il-kelma ta' Alla qabel xejn irridu nisimgħuha. Fuq l-istil ta' Notte Bjanka fiċ-ċentru storiku tal-Belt Victoria nhar is-Sibt 6 ta' Mejju bejn is-7 ta' filgħaxija u nofs il-lejl se jinżammu diversi attivitajiet u attrazzjonijiet ta' natura kulturali, artistika. Fost l-oħrajn se jkollna kunċerti f'postijiet differenti madwar ir-Rabat, se jkollna wkoll wirja fis-sotterran tal-Kurja fi Triq ir-Repubblika fejn ukoll se jkunu qed jinqraw siltiet mill-kelma ta' Alla. Se jkollna anki esibizzjoni ta' ikel, jew aħjar wieħed jista' jmur f'waħda mit-toroq ta' beltna u jiduq ikel dejjem b'tema biblika. Se jkollna wirjiet fit-toroq ta' artisti lokali dejjem bixra biblika. Kollox jinġabar fil-mument li se jinżamm fl-għeluq ta' din l-attività fi Pjazza Indipendenza fejn l-Animal Gospel Choir taħt id-direzzjoni ta' Pamela Bezzina se jagħti kunċert tal-għeluq. Aħna nixtiequ bħala Knisja f'Għawdex nistiednu mhux biss il dawk li huma mitħla tal-Knisja, imma lill pubbliku ġenerali sabiex jaqta' ftit il-kurżità din l-attività xi ftit mhux tas-soltu fejn isir jaf dwar il-kelma ta' Alla imma minn perspettiva xi ftit differenti billi iduq l-ikel, billi jisma' mużika, billi igawdi anki x-xemat mixewla mat-toroq tar-Rabat tassew lejl imdawwal nixtiequ li jkun imdawwal mill-kelma ta' Alla imma wkoll mill-preżenza tagħkom.